Il-budget tas-sena d-dieħla huwa budget b'saħħtu li juri rispett lejn il-ħaddiem filwaqt li jsaħħaħ is-sostenibilità u l-kompetittività tal-pajjiż. Hekk iddeskriva l-budget tal-2020 il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zamit Lewis li f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Budget 2020 inkomplu nikbru flimkien elenka diversi proġetti u miżuri tal-Gvern maħsuba biex isaħħu l-ġlieda kontra kull tip ta' diskriminazzjoni. Il-Ministru nota li l-budgets ta' Gvern Laburista waslu biex mill-2013 sal-lum 30,000 mara daħlu fid-dinja tax-xogħol. Qal li l-budget tas-sena d-dieħla huwa sostenibbli għax żamm dak li sar fl-2013 u kompla jibni u jżid il-miżuri biex ikompli tejjeb il-ħajja tan-nies. Żied li f'dan il-budget żdiedet bid-doppju l-allokazzjoni għall-integrazzjoni u hemm impenn li jiġu eliminati l-abużi filwaqt li jitħares l-interess nazzjonali. Budget li huwa sostenibbli għal li jżamm il-miżuri kollha ta' qabel ma mponix l-ebda taxxi u allura jemlina kuraġġ mill-aspett ta' kompetittività, ta' sostenibilità li Malta tkun ukoll b'saħħitha fl-Unjoni Ewropea ħalli tiġġieled l-isfidi li ġejjin. Brexit, il-budget il-ġdid tal-Unjoni Ewropea nkomplu naħdmu kif għamilna s'issa biktar determinazzjoni favur il-Maltin u l-Awċin kollha. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jisfrutta l-potenzjal ta' fondi ġejjin mill-Unjoni Ewropea billi wettaq skemi u proġetti li jkomplu jtejbu l-ħajja tan-nies. Skemi u proġetti li jkumplementaw wieħed mit-tletanijiet ewlenin tal-baġit tas-sena d-dieħla, is-sostenibilità. Fost diversi skemi ġodda li impjanati għax-xhur li ġejjin u li se jsiru b'fondi Ewropej hemm dawk soċjali għal persuni b'diżabilità, skemi ambjentali u edukattivi. ħabbarna diversi skemi, jew ħabra fil-budget, jew nkella li ġew rolled over għal sena d-dieħla, li ħajkomplu jagħmlu l-budget aqwa milli diġà hu. Fosthom skemi pereżempju tal-Endeavour għal tertiary education, skemi għal negozji u intrapriżi żgħar, skemi wkoll għall-impjiegi biex iktar nies jitlu fid-dinja tax-xogħol. Dawn kollha ifissru illi over and above dak li tħabbar fil-budget li għadda, hemm skemi hemm proġetti bil-fondi Ewropej illi jikkumplementaw jew iżidu mal-miżuri ġa mħabbra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.